L-MUT kuljum ikun hemm xi każ li nindirizzawh fejn jidħol bullying, fejn jidħol violenza. Ex qal il-President tal-MUT Marco Bonnici waqt il-programm NetLife ippreżentat minn Robert Cremona fejn spjega li l-bullying għadu preżenti fl-iskejjel tagħna, kemm bullying fiżiku u anke mentali. U semma kif f'dawn l-aħħar xhur ġiet innotata żieda fil-każijiet ta' bullying anke frott tal-effetti tal-pandemija fuq l-attitudnijiet ta' tfal meta dawn sabu ruħhom weħidhom b'ħafna ħin li qattawh fuq l-internet u anke f'sitwazzjoni ta' ansjetà. Kirdu nħarsu lej ovvjament x'messaġġ qed jieħdu daw it-tfal u żgħażagħ minn daw il-pjattaformi li qegħdin iżuru u kif qed iġibuhom daw fl-iskejjel. Għax daw ovvjament qed jimpattawlhom kemm ir-relazzjonijiet li qed ikollhom mal-oħrajn, għax ovvjament huma kondizzjonati anke minn dak li qegħdin jaraw. U anke ovvjament b'xi mod anke l-elementi ta' saħħa mentali u tal-viżjoni li jkollhom tad-dinja li mhijiex bil-fors il-viżjoni reali ma tista' tkun kondizzjonata minn dak li qegħdin jaraw li huwa fittisju. Marco Bonnici qal li hemm diversi għalliema li jirrapportaw sitwazzjonijiet li għaddu minnhom iżda jew ma jsir xejn jew saħansitra l-edukaturi jieħdu t-tort ta' dak li jkun seħħ. Hemm ċertu rassenjazzjoni wkoll li jista' jkun ukoll fost l-edukaturi li jista' jkun li ċertu atti ta' imġiba li mhix aċċettabbli meta inti tara ġurnata wara oħra jista' jkun li tant tiġi f'sitwazzjoni fejn jew tindara, jew nkella taqta' qalbek, jew nkella tiġi f'sitwazzjoni fejn inti tajt jiena m'hemm l-ebda support li jista' jgħinni f'dik ċirkustanza. Li tibqa' għaddejja u ma tiġix ittakidjata u dik hija l-ar ħaġa. Tkellem ukoll dwar in-nuqqas tal-liema b'riżultat li tfal mhux ikollhom persuni ffukati fuq għajnuna psikoloġika. Fil-pandemija ħafna servizzi li qabel kienu qegħdin running pjuttost tajjeb tnaqqru ħafna fil-pandemija minħabba biex jagħmlu tajjeb għan-nuqqas tal-liema li kellna fl-iskejjel u dak huwa l-impatt li tibda tħossu wkoll. Fuq kollox hemm ukoll naħseb l-element ta' fatig, l-element ta' għajja wkoll. Fl-aħħar 5 xhur pajjiżna ra numru ta' każi ta' vjolenza kemm fuq l-istudenti u anke fuq l-għalliema fl-iskejjel. Dawn il-każi qed jiġu investigati.